Merħba sinjuri, il-programm huwa Ras Imbras bħalissa fil-pajjiż ilha diversi xhur fil-verità għaddejja diskussjoni dwar l-edukazzjoni, l-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni u dan l-aħħar ukoll b'diskussjoni konsultazzjoni dwar l-Istrateġija għall-Edukazzjoni Diġitali. Kollox bi pjan mifrux għas 6 snin illi ġejjin. Illum Ras Imbras ma' Matthew Vella, Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Edukazzjoni, Sport, Żgħażagħ, Riċerka u Innovazzjoni. Grazzi tal-qajt l-istedina. Grazzi, nsellimlek. Bħala Segretarju Permanenti f'dan il-Ministeru, x'viżjoni għandek għall-edukazzjoni? Irridu edukazzjoni li verament tgħin liż-żgħażagħ tagħna u l-itfal tagħna li allura huma l-futur ta' dan il-pajjiż u l-preżent li jkunu ċittadini holistiċi. Ċittadini li allura jkollhom il-ħiliet neċessarji iżda wkoll li jkollhom il-valuri, il-prinċipji li għandhom għal qalbhom il-kunċett tas-sostenibilità, l-ambjent u temi oħrajn importanti għaliex fl-aħħar mill-aħħar irridu li jkollna ċittadini wkoll li jaħsbu b'mod globali. Ġifieri qed ittinix nifhem li se nimxu lil minn dan il-ħsieb li ħafna drabi timbotta l-industrija pereżempju li l-edukazzjoni għandha twassal lil xi ħadd biex ikollu impik skont il-ħtiġijiet tal-ekonomija. Hekk qed tgħid? Mario, ħadna ħafna pjaċir niltaqgħu niddiskutu ma' diversi stakeholders fosthom l-industrija fejn aħna mill-ewwel ġurnata konna ċari. L-edukazzjoni tal-pajjiż qed hemmhekk sabiex tassigura li jkollna ċittadini saħ, ċittadini li jkollhom l-skills neċessarji, l-ħiliet neċessarji u rridu nħarsu l qudiem anke lejn dawk il-possibiltajiet ta' xogħol li għadhom ma jeżistux, iżda l-ewwel qabel kollox jiġu il-valuri, il-prinċipju u fl-aħħar mill-aħħar x'inhu li inti tgħix f'soċjetà, li inti ma tiddejjaqx tagħti l-kontribut tiegħek li semma l-vuċi tiegħek għaliex b'dak il-mod tista' tagħmel differenza, mhux biss differenza fil-qasam ekonomiku, dik hija importanti, iżda differenza fuq oħrajn. Fosthom l-aspett soċjali, l-aspett ambjentali, għaliex aħna rridu li jkollna pajjiż li l-poplu tiegħu jkun poplu san, fejn ma niddejqux anke fl-istess strateġija nitkellmu fuq l-aspett tal-benessere. L-aspett ta' mental health, ħafna minna nitkellmu b'dal mod, mhux biss imma l-aspett ta' mental health iffokat fuq l-istudenti tagħna, iżda wkoll l-aspett tal-edukaturi tagħna. Imma l-ekonomija għandha bżonn li jkollha ħaneħdok fin-naħa l-oħra li għax l-aħħar mill-aħħar l-industrija tgħid isma' għandna bżonn nies imħarġa b'ħiliet f'dan is-settur partikolari, mhux qed insibu biżżejjed, qed ikollna nġibuhom minn x'imkien ieħor. Fl-aħħar mill-aħħar l-edukazzjoni għandek bżonna biex tikol ukoll. Jiena nemmen bi sħiħ li l-ewwel tiġi s-soċjetà. L-soċjetà irid ikollha individwi b'saħħithom, individwi li ħanerġa' ngħid li għandhom l-aspett tal-valuri, ikollhom l-aspett tal-ħiliet għaliex inti fl-aħħar mill-aħħar meta inti lill-persuna tittieħ il-ħiliet fiex qed tgħinu? Qed tgħinu jilħaq il-ħolm tal-ħajja tiegħu, qed tgħinu jilħaq l-ambizzjonijiet tiegħu, qed tgħinu jkun parti u jagħti input fl-ekonomija iżda qabel dan kollu, ġifieri mhux biss fuq l-aspett tax-xogħol li dak huwa kruċjali, iżda tgħinu li jkun bniedem sħiħ li għandu l-opinjonijiet, li għandu l-ħsibijiet li ma jiddejjaqx isemma dan għaliex jaf minn fejn jfittex, jaf minn fejn hux jixtar l-informazzjoni li għandu madwaru u b'dan kollu jagħmel differenza. Il-ġimgħa li għaddiet kelli intervista ma' rappreżentanta tal-Kunsill tal-Ewropa kien hawn f'Malta, North South Council, u tkellmet dwar l-importanza ħafna ta' ċittadinanza globali. Qed tgħid li ħadd tkun qed tingħata iktar importanza lil suġġetti li forsi ma jwasslukx għall-impjeg dirett allura? Mario, meta wieħed iħares lejn l-istrateġija anke b'mod speċjali t-tieni pilastru allura l-aspett ta' growth u empowerment anke mit-titlu tagħhom stess, wieħed jinduna li qed inħarsu lejn il-persuna b'mod sħiħ. Fosthom l-aspett li inti tkun ċittadin globali, ċittadin li inti taf x'qed jiġri madwarek u allura ħanerġa' mmur għall-istess pilastru. Fl-ewwel pilastru qed nitkellmu fuq reviżjoni tal-kurrikulu li għandna. Għaliex meta tlaqna dan il-proċess biex wasalna din l-istrateġija llum, aħna sena ilu bdejna proċess ta' pre-consultation. Iltqajna mal-fuq minn 200 stakeholder differenti, tkellimna magħhom, smajnihom. L-edukaturi tagħna wkoll għalunna l-bżonn li jkollna din it-trasformazzjoni fis-settur. U hawnhekk qed nagħmel referenza ċara, trasformazzjoni mhux riformi. X'inhi d-differenza fil-proċess ta' trasformazzjoni qed nirrikonoxxu it-tajjeb li sar u nkomplu nibnu. Fejn jidħol l-aspett ta' kurrikulu aħna llum għandna il-National Curriculum Framework Review Board li niltaqgħu b'mod regolari wkoll qed inħarsu li nagħmlu il-bidliet neċessarji iżda il-bidliet neċessarji isiru b'żewġ metodi, bl-involviment tal-stakeholders kollha kif ukoll bi pjan ċar, bi pjan li allura
qabel ma tibda tagħmel il-bidliet tkun qed tagħmel u tinvesti fl-aspett ta' taħriġ. Fil-konsultazzjoni ħarġet dan l-element, inti ħafna drabi titkellem dwar l-edukazzjoni, għandek silos differenti, għandek l-edukaturi li jirraġunaw jixtiequ ċertu affarijiet, il-ġenituri għat-tfal tagħhom jixtiequ ċertu affarijiet. Mbagħad għandek, ġifieri, pereżempju, konkretament, x'se tbiddel? Kif se żżid iktar sigħat fil-klassi? Se tinbidel sistema tal-kulleġġi li qed nitkellmu dwar trasformazzjoni, reviżjoni, riforma sejħilha li trid, qed nitkellmu dwar strateġija nazzjonali għall-edukazzjoni, jekk ħażżid is-suġġetti u ħadbiddel is-suġġetti, jaf għandek bżonn iktar sigħat fil-klassi. B'mod konkret. Nibdew. Inħarsu lejn il-ħafna inizjattivi pożittivi li għandna llum fl-iskejjel tagħna. Aħna b'mod konkret qed naraw li dawn il-ħafna inizjattivi aħna milna mapping sħiħ tal-inizjattivi. Sibna l-fuq minn 500 inizjattivi. Ħalxiex, pereżempju, x'involvi? Inizjattivi differenti fejn għandek l-aspett tal-ekoskola, għandek l-aspett inizjattivi relatati mal-istem u oħrajn. Iżda aħna tnejdu li dan kollu rridu nittrasformaw fi programmi akkreditati, programmi li meta taqadhom flimkien l-esperjenza u din qed nuża l-esperjenza ta' talim għaliex l-istudenti matul dan il-proċess kollu bi żviluppajna dan id-dokument kienu ċari. Aħna rridu li jkollna esperjenza ta' edukazzjoni li tkun esperjenza tangibbli, iżda li tkun relevanti għalina. Min-naħa l-oħra l-edukaturi kienu ċari ħafna. Aħna meta qed ikun hemm ċertu tibdil, aħna rridu nkunu involuti mill-bidunet u allura proprju għalhekk għamilna il-proċess ta' konsultazzjoni, iżda wkoll irridu li jagħtu l-esperjenza tagħhom x'qed jiġri proprju fil-klassi. Semmejt ukoll il-ġenituri, Mario, li huwa punt kruċjali. Importanti ħafna fl-edukazzjoni ta' tfal. Magħhom mal-ġenituri u anke mal-komunità in ġenerali. U proprju hawnhekk l-istrateġija qed tittina viżjoni ċara ta' kif stakeholders differenti, it-tfal, il-ġenituri u l-edukaturi iridu naħdmu aktar flimkien. Kif? Permezz ta' dialogu u kollaborazzjoni. Fl-istrateġija hemm metodi ġodda li qed naraw li rridu nħadmu. Ħanatik eżempju ċar. Konkret, programm. Il-Family Community Schooling Program. Dan huwa programm ġdid li jekk il-bombini fis-sena skolastika li jmiss inkunu qegħdin nimplementaw minn Ottubru li ġej, fejn propju ser ikollna professjonisti differenti jaħdmu u jassistu l-edukaturi biex meta ikun hemm diffikultajiet partikolari fit-tfal tagħna nkunu qed intuhom is-support dirett. Ma nifqux hemmhekk għaliex dan il-programm qed naraw li jinħadem b'mod integrat ma' ministeri oħrajn. Mela aħna tinħarsu lejn l-istudent li huwa membru ta' familja u parti mill-komunità. U billi ħanaħdmu b'mod integrat, b'mod bikri, mela allura b'mod kmieni, b'mod proattiv, qed naraw li ċertu tfal li jgħaddu minn ċertu diffikultajiet u l-familji tagħhom ħankunu qed intuhom support tangibbli tal-professjonisti u bekk anke r-riċerka uritna li eżempju fejn jidħol li LT. Fejn hemmhekk qed ikollna ċertu tfal li meta jispiċċaw is-cycle tal-compulsory ikollhom ċertu diffikultajiet permezz ta' intervent bikri u għalhekk early learning, ELT, early learning, l-intervent bikri. Permezz tal-intervent kmieni qed naraw li nagħmlu shift kbir minn l-aspett ta' shift kbir għall-aspett ta' prevenzjoni u intervent fi żmien bikri. Dan għaliex ir-riċerka u l-evidenza u dik li qed tigwidana dejjem, ir-riċerka u l-evidenza turina li meta tfal ngħinuhom ta' età żgħira iktar hemm il-possibilità għolja li nkunu qed ngħinuhom jilħqu is-suċċess differenti. Kuntent bil-mod kif qed taħdem is-sistema ta' learning outcomes li daħlet kemm ftit ta' żmien ilu issa wasalna biex ikollna l-ewwel cohort ta' tfal li jiksbu. Mario, ejja naraw ftit minn fejn tlaqna din is-sistema d-diskussjoni tagħha bdiet fl-2009. L-implementazzjoni tad-dokumenti finali bdiet fl-2012, illum għaliex din is-sistema ġiet implementata f'fażijiet, illum qegħdin li naslu li naqtaw l-ewwel cohorts is-sena d-dieħla proprju fl-2025. Aħna bħala Ministeru ħassejna l-ħtieġa li nagħmlu riċerka u ninvolvu b'mod diretti l-edukaturi x'qed jifhmu x'inhuma d-diffikultajiet tagħhom għaliex sistema edukattiva ħajja wieħed xirid kollu fil-qalba li jagħmel dokument sabiħ u mbagħad jitilqu għall-implementazzjoni le li jkollok sistema ta' monitoraġġ u evalwazzjoni. Monitoraġġ u evalwazzjoni li verament jaħdem id fit bi skop wieħed biex l-individwu jtih is-support l-edukaturi tagħna. Jiġifieri ieħor se tinbidel jew le, ġifieri qed tgħidu monitoraġġ u evalwazzjoni. Aħna mill-ewwel monitoraġġ u evalwazzjoni Mario rajna li kien hemm numru ta' tibdil. U ħanati l-eżempji, aħna rajna li hemm bżonn ikun hemm aktar assessjar kontinu.
x'għamilna? Rajna li fl-2025 l-ewwel cohort ta' Year 11 tagħna allura li ħajspiċċaw mis-sistema ta' compulsory meta jiġu għall-eżami tas-sekk kulħadd. Nafu li jitkellem fuq l-eżami tas-sekk, hemmhekk parti mill-marka ħadd tkun maħduma fuq ix-xogħol li l-istudent għamel fil-klassi għal xiex. Għaliex aħna nemmnu l-istudenti jitalmu metodi differenti, jesprimu ruhom metodi differenti u għal daqstant permezz ta' l-school-based assessment x'qed nagħtuh l-istudent iċ-ċans li meta jiġi assessjat għal dak li tgħallem għandu opportunità iktar wiesa li juri x'tgħallem metodi differenti. Ma waqafniex hemmhekk għaliex il-fażi kienet issa ħanarawha f'Ġunju li ġej li nagħmlu l-istess mudell għall-istudenti li qegħdin fil-Year 6 allura fl-aħħar sena tal-iskola primarja u hemmhekk ser ikollna 40% tal-marka globali annwali fl-aħħar li ħad tkun ukoll ibbażata propju x'qed isir u t-tagħlim li qed jirċievu matul din is-sena. Ma ħadd irranġaw għas-sistema tal-learning outcome x'hemm bżonn li jiġi irranġat Aħna Mario, Taf għalfej qed nenfasizzaw nagħmel mistoqsija fuq għaliex imbagħad joħorġu daw ir-rapport internazzjonali li bħal tal-PISA pereżempju li jibqa' jindikalek li hemm ċertu ħanuża kelma forsi daqsxejn tqila, deficienzi f'ċertu livelli u f'ċertu ħiliet. Naqsmuha f'biċċiet. Xi ħaġa li qed nagħmlu żgur hija li qed inżommu dialogu u nisimgħu x'qed jgħidulna l-edukaturi. Li dik hija kruċjali. Xejdunna l-esperti huwa kruċjali iżda xejdunna l-edukaturi huwa importanti ħafna u l-edukaturi qed jgħidulna li waqt li huma dejjem bil-ħidma qed isibu ċertu diffikultajiet, mhux bil-fors diffikultajiet li qed isiru fil-klassi, imma diffikultajiet li ġejjin mis-soċjetà ġenerali għal daqstant aħna rridu nagħtu s-sapport kollu biex il dak l-istudent intuh l-aħjar ambjent ideali b'mod tanġibbli kif spjegajt fil-Family Community Schooling Program. Iżda qed naraw ukoll li issa fix-xhur li allura ħatalaq din is-sena nerġgħu nagħmlu evalwazzjoni għal xiex. Għaliex matul is-sena tajna diversi taħriġ lill-edukaturi tagħna fil-mod ta' kif isir dan il-continuous assessment u hemmhekk qed naraw li edukaturi tawna l-opinjonijiet tagħhom u l-opinjonijiet professjonali meta ngħid l-opinjonijiet tal-edukaturi li allura huma l-edukaturi li qegħdin on the ground u qed jaħdmu mal-istudenti tagħna u aħna ser inkunu qed naraw li mbagħad f'livelli differenti naħdmu mal-esperti tagħna u mad-direttorati differenti biex dawk il-bidliet li wara li jsiru permezz ta' dialogu u konsultazzjoni ikunu qed jiġu implementati. Risqin it-tmiem, l-istrateġija diġitali. Illum ser nitkellmu ħafna dwar l-intelligenza artifiċjali u kien hemm diskors li sar il-ġimgħa li għaddiet u anke l-ġimgħa ta' qabel li jisma' l-AI mhux qiegħed hemmhekk biex jieħu post l-għalliema fil-klassi imma se jieħu post l-għalliema li forsi ma jużawx jew ma jkollhomx il-ħiliet diġitali. Ġifieri x'jiġifieri f'liema sens? Meta nħarsu lejn l-istrateġija diġitali b'mod sħiħ qed naraw li aħna qed ninkoraġġixxu l-użu tal-għodod differenti. Fil-fatt, fija 4 pilastri u l-pilastri jiffoka fuq l-istudent bħala l-persuna li rridu nagħtuh l-aħjar environment, l-aħjar ambjent fejn wieħed jitgħallem billi ikun jaf l-għodod differenti, jagħmel użu minnhom tajjeb li fl-aħħar mill-aħħar jiffaċilitawlu jilħaq lan ta' fejn irid jasal. L-edukaturi t-tieni pilastru, permezz tat-tieni pilastru qed naraw li nagħtu l-għodod l-edukaturi, it-taħriġ neċessarju kif nafu l-aspett diġitali jinbidel u aktar investiment hemmhekk fuq l-element u d-digital content. It-tielet pilastru huwa l-ġenituri u l-komunità semmejna fid-diskursa ta' qasira tagħna dwar l-importanza aħna rridu li jkollna involviment aktar tal-ġenituri. Rapport internazzjonali bħal PISA jgħidilna dwar l-importanza aktar tal-ġenituri u propju b'dak il-mod aħna qed naħdmu biex nindirizzaw dawk forsi iċ-challenges li għandna u qed nindirizzawhom bi pjan konkret. L-aħħar pilastru simplifikazzjoni fejn hemmhekk qed naraw li l-użu diġitali fl-iskejjel tagħna mhux biss huwa relatat mat-tagħlim li huwa importanti u kruċjali, iżda kif nistgħu nużaw aktar ħanati eżempju ta' moċċar li jiffaċilita aħna bħalissa għandna proġett pilota fil-primarja huwa proġett li qed jinħadem ma' profs Alexej Dingli dwar il-matematika qed naraw mill-evalwazzjoni li għaddejja bħalissa riżultati inkoraġġanti ħafna u wieħed irid jimraħ aktar. Jimraħ dejjem bi pjan ċar, bid-dialogu mal-stakeholders u b'involviment dirett ta' l-edukaturi għal xiex. Għaliex qed naraw li l-għodda diġitali meta tużaħħa bl-aħjar mod, l-istudent qed ittieħ esperjenza aktar ħajja, esperjenza li qed waslu li allura huwa jitqanqal aktar bl-interess, imma kif qalulna l-istudenti fl-istess konsultazzjoni pubblika. Aħna rridu li dak li nitalmu u l-esperjenza li jkollna tkun relevanti
U dik huwa l-messaġġ li jiena kull fejn qed immur qed nara li jasal għaliex dak huwa l-vuċi ta' l-istudenti tagħna. Matthew Vella, Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, grazzi ħafna tal-li kont magħna l-programm Ras Imbras. Aħna nkunu magħkom mit-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' wara nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Nisimilkom.